dello Spiritu Santo. Amen. El grazia ta' Sina Gesù Cristo le mħabba tal-lawlaw dal Spiritu Santo tkun magħkom il-kol. Nolew it-tnejn flimkien imma pawza għajkom mal-art. Għaliex? Veru li għana f'kull darba li nagħdu sehem fil-qudiesa. Jridu nelew flimkien fl-Spirtu. Imma m'hekk min għana. Imma jew nagħmlu l-isforzi kollha tagħna ħalli il-qudiesa kunu miftuħin għall-grazzi li Ġesu jixtieq jagħtina. Ejju tafu in-noqas intana. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom muti. Lina diħafna bil-sir, bil-klim, bil-emej, u billi ħallejt marijieti, tijatie, blagbar, tijatie, għalek n-tobbi l-mqad Samarija dien feċni, il-lanġir għaddisin kolla, u l-komputi, xtobu għalija l-mulej għal-għatana, maċu għasna. Iħenna lina għalla li jista kollox, jaffrinna l-nubietna, u jwassana għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina. Tridu nfaħru l-Alla, ejjum nfaħru. Gloria l-Alla fil-għoli ta' smawit, u paċu f'naħt il-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberguk, naduraħuk, natuġġir. Rodu l-ek ħajra gloria kbira tijak, mulej Alla s-sultanu ta' s-sema. Alla missili tista kollox, mulej ben wahdini ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-la bil il-missili. Inti t-neħfi n-nubiet ta' d-dinja, ħenna lina. Inti t-neħfi n-nubiet ta' d-dinja, il-qattal tan. Itli jadfu l-emin tal-missir, ħenna lina. Għalix intu għadek għattis, intu għadek mulej, intu għadek il-għolli ġesu Kristu, ma l-Spiritu Santu fil-gloria tal-missir Alla. Amen. U disa għedin uffru għal-Joseph, Michael u Teresa, Mezzi. Newton. U għalla intitatina l-aqwa xieda ta' s-seta tijek da' tarf. Billi taffrina u tkenna lina. Xeredin fuqna il-grazzja tijak. Biex inħaffu fit-triq tal-wedit tijak. U ta' dina sem il-ġid ta' s-sema. Bibna ġesu Kristu sina li u għalla. Imi għak jiexu salta bim kiema l-Spiritu Sant. Għal-dejjem tal-dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Ezekiel. Dan jgħid il-mulej. Intom tgħidu. Mhijiex ewwel imġiba tal-mulej. Issa jisimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa. Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa. Jekk wieħed ġust jitbieħ mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel inħażen. U jmut minħabba dan, minħabba ħsunitu jkun miet. Imma jekk il-mitneb jerġa' lura min-nub li jkun għamel, u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja, u jsalva ruħu. Għax ikun intabaħ u reġa' lura min-nubiet kollha li jkun għamel, u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek mulej flimkien. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għalik nixxenna illi wkoll flimkien. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek. Ftakar fil-ħnina u fit-tieba tiegħek. Għax huma minn dejjem mulej. Tiftakarx fil-ħtijiet u fil-nubiet ta' żużiti. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Imkien ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu l-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa. Jgħallem il-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek.
Qari minn litra ta' San Pawlu Apostlu li Filippi. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu f'hema waħda u mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn bika ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil-ħadd ieħor. Qasbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. U li għad li kellu n-natura ta' Alla ma qadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa natura tal-sir. Sar jixbaħ lill-nemmin u deher minn barra bħala bniedem ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u fl-art il-ħlejja kollha jiżlu għakub tejhom u kull is-sien jistqal. Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Bil-wif għall-Evanġel. Tijaj jisimaw lehni u jiena narafom u huma jimxu waraj. Il-mulej mankom, għarim l-Evanġelju skont sa' Matteo. F'dak iż-żmien Ġesu lill-qalqan lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu. Intom x'idrilkom? Kien hemm raġel kellu żewġ ulied. Resaq fuq il-kbir u qallu ibni illum mhu aħdem f'lanqa ta' dwieli. U da' għallu, marriċ, iż-zambat, biddel il-ferma, u mar. Resaq fuq liħor u għallu l-istess, għara nisajjer sidi, għallu dan, u ma marxie. Min minnu mit-tnejn għamel kif rrit il-Missier? L-ewwel wieħed wieġboħ, u għallu l-għallu Ġesu. Tassew ngħidilkom lill-pubblikan u n-nisa ta' triq deħlin qabilkom fis-saltna tagħna. Għax Ġwann iġi għandkom mhijiex fit-triq tal-ġustizzja u intom m'emintuhx. Iżda l-pubblikan u n-nisa ta' triq hemm noħ. U għalkemm intom rajtu dan kollu, għajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fehma tagħkom u m'emintuhx. Il-kelma tal-mulej.
Il-Vanġelu jpoġġilek mistoqsija. X'inhi differenza bejn l-Iben il-Kbir li qallu ma rridx imma ma telaq u l-Iben iż-żgħir li qal ora nisejjer u ma marx. X'inhi differenza bejn il-Pubblikanu u n-nisa tat-triq u l-Farisej u l-Kittieba. Jekk terġa' taqra l-Vanġelu tajjeb hemm kelma li permezz ta' din il-kelma toħroġ id-differenza. L-Iben il-Kbir għal-lavor jaqallu ma rridx. Imma mbagħad kien jemmen f'missieru. Kien jaf l-missieru qed jgħidlu ġid. U mar. L-Iben iż-żgħir qallu iva sejjer. Ma kellux dik il-rispett, ma kellux dik il-imħabba, ma kellux dik il-fidu u t-wemmin f'missieru stess. U ma marx. Ma tax każ. Hekk ukoll il-Pubblikani u n-nisa tat-triq. Għall-predikazzjoni ta' Ġwann il-Battista. Għal dak li beda jurihom u jitkellem. Ġwann il-Battista għanqal f'idejn il-Pubblikani, in-nisa tat-triq, il-mitinbin, l-intima. Il-Farisej semgħu li Ġwann jippredika imma kkundannawh. Iġġudikawh m'hemmux fiha. Id-differenza kollha bejn it-tifel il-kbir u żgħir hija it-twemmin. Imma x'iswa li jiena ngħidlek li nemmen fik, imma mbagħad dak li inti qed tgħidli ma nagħtix każ. Sanġal burit u rini fidi tijak blemin. U l-Pubblikanu n-nisa tat-triq u rew l-indiema. Il-bidla, il-konverzjoni, il-metanoja bil-Grieg. Jekk taqraw ftit l-ewwel kapitli ta' San Luqa fil-predikazzjoni ta' Ġwann il-Battista, in-nies bdew jgħidulu imma jiex għandi nagħmel, kif għandi nbiddel il-ħajja tiegħi. Hemm il-grazzja. U dak li llum qed jixtieq minna il-kelma tiegħu. Li nagħmel din mistoqsija imma jien x'għandi nagħmel, kif għandi nbiddel, xi trid minni. U Ġwann il-Battista jitkellem fuq tliet kategoriji ta' nies. L-nies jgħidlu. Jekk għandek libsa, jekk għandek żewġ il-biesi. Aqsam ma' malant ieħor. Jekk taħdeh m'għandek xi ikol. Aqsam ħobsuk miegħu. Kun ġeneruż. Aqsa uri l-imħabba u għawek għandu ftit lejkom u ngħidilkom tafu ma' min għandek tkun ġeneruża mal-lin ma' żewġek u żewġek ma' martek miegħek.
xiswa. Li naħsibni fil-naħa l-oħra meta qed nara hija, oħti, ibni, żewġi u marti għandhom bżonn dik l-attenzjoni. Dik hija l-bidla li għandna bżonn. Ħa neġa' mmur lejn il-parabola. Kuntest ta' familja missier qed jitlob il-libnu. Jista' jkun mart il-mara qed titlob il-żewġa. Resfu lejh il-Ġwann il-Battista l-Pubblikani. U Ġwann qal ilhom. Tafsux in-nies iż-żejjed. Kunu ferm magħhom. Tiġbrux it-tartassi milli jisqabilhom. Kun ferm. Kun ġost. L-eżame tal-kuxenza tagħna biex jiena nkun ferm ma' kulħadd. Resqu s-suldati u qalulu aħna x'għandna nagħmlu, kif għandna nimbidlu, kif għandna ngħixu l-fidi tagħna. U qalilhom tissikkaw lil ħadd b'rapporti forozz. U kontentaw bil-paga li għandkom. Tissikkaw lil-ħadd. Iġibu l-ħadd f'kantuniera. U wilqgħu dan kollu il-mulej qiegħed jipprovdilkom. Għalhekk il-Pubblikani u n-nisa tat-triq jaslu qabilkom. Għaliex daw kellu maġ kbir biex jibidlu. Biex il-kelma li semgħu tidħol f'qalbhom u jbidlu ħajjithom. M'iniex qed ngħidilkom bidlu ħafna. Imma ebda dak il-ftit. Bil-ftit kull jum. Kon qed tagħmel il-mixja tiegħek. Il-Fariżej. Tant kienu konvinti. Li m'għandhom xejn jibidlu. Kan kien iħsibhom fil-falka li hemm fajnħom li ma ndunawx li fajnihom għandhom itrafu. U għalhekk Ġesu qalilhom. Daw in-nisa tat-triq il-Pubblikani jaqtlu qabilkom. Għax intom webbisu fuq raskom. Ma m'intux. U jien għandu lejkom il-lejla ngħidlek. Inti kun sinċer. Ma m'int tagħmilha. Ma m'int qabbellilek innifsek. Ma li ben il-kbir li qallu milli sejjer hemm imbagħad mar. Jew li ben is-sar ara li sejjer. Arani ħan biddel ħajti. Arani ħan għamel dak li trid. Arani ħan irrispetta lill-marti u żewġi. Imma mbagħad għamel ħaddieħ. It-tweġiba. M'intix ħadd għadija issa. Imma tagħtiha f'dil-ġimgħa waqt li inti tkun ħadd orqod fuq l-imħadda. U waħseb.
jurik il-verità. Itolbu. Biex il-fidi u l-intima ikunu l-pedament ta' ħajjitna. Slima lik, Marija, bil-grazzja mill-hija. Il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għatissa Marija Malla. Tlobalina mit-imbi. Issa u fissija. Tal-mewtana. Amen. U flimkien namlu iċ-ċaħda. Iċ-ċaħda tal-egoizmu tagħna. U l-fidi tagħna. F'Ġesu. Tiċħad il-Satana. L-imir kollu tijaw. Da kollu li waqqadnu. Supervja. Il-rabja. L-ejra. Il-reba. Dizubbidienza. Indifferenza. Il-terma. Il-sina u passjonijiet. U t-bogġi Ġesu. Bħala l-enegu s-sijiet tijak. Iva, Iva li. Dini għal-fidi tagħna. Li aħna niftaħru li nistqarru. Ġesu Kristu. Sinna. Amen. Naddu. Fiċu bitek tajna l-ħob seħdin n-fruħlek. Frottalat u xoll n-nidem. Diminu s-sira lina l-ħob s-tal-ħajja. Imbirek jint mulejna tal-ħodin kollu. Għax fiċu bitek tajna l-imbit l-edin n-fruħlek. Frottatilja u xoll n-nidem. Diminu s-sira lina l-xoll tal-ħuħ. Il-qana mulejna tana. Qum li unid ma' u timek u għamil konjot u da' sagrifiċ li sejrin ma' frulek. Naddaf n-għem u zaniti u d-nubti għaj. Tolbu hu tisabiex dan il-sakrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista kollox. U għall-ħanin nagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok. Biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu sidna
il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Nizuħaj il-mulej għallatana. Sewaw xeraq tassew mulej missir għadisa la ta' dejjem nedista kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kollum kien, irrodulek ħajn flimkien ma' Ġesu Kristu. Għax int mulej Ġesu. Ma ġejx biex tikkondanna, imma biex issalvana. U biex tagħti ħajtek fidwa għall-kotra. Għalhekk flimkien mal-anġli, mal-qaddisin, ma' Marija, infaħruk. Għaddis, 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 mulli għalla tal-eżerċti. Smawitu l-għagġu mija bil-glorja tijak, osanna flori ta' smawit. Birek nġej fissam il-mulej, osanna flori ta' smawit. Għadista s-sewet, mulej. Inti lajn ta' kullu tusija. Għadde salemni tol-mug ta' un-offert. Bil-barka tal-Ispirtu tijak. Biex jisiru għalina l-ġisem. U t-tem. Ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex merraja ribati. Ħalħobs. Ratilħajn qasam. Tali dixxibli tiegħu qal. Ħudu. U kulu wkoll minn dan. Għax dan huwa Ġisu. Ekku kollu wara li klaħan kħanċ, reġarat il-ħajr. Tali dixxibli tiegħu qal, ħudu, u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kħanċ ta' demm, tal-bagħat ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm ix-xerri tal-ilkom huwa l-ħufur għall-maħfur. Ibn Kelazi, Sina Ġesu Kristu.
tiħad nubintar u għaldaħak tattini akor fċiħ il-passjon għaxa tiħad fċiħ il-passjon għaxa tiħad fċiħ il-passjon għaxa tiħad għandelaċ tħalilem da memxie mħabba għbar min din li wħed jgħati l-ħajt. Għal-ħabib. Dan il-misteru tal-fidità. Unħabru minn tiegħek, Mulej. Unxandru bil-fel għaw minn tiegħek. Stennew s-sema tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt għamin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kanċi ta' salvazzjoni. Nirodu lek ħajta li joġbok til-qanam u tiemek biex nagħfok. Miċċu kontanna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed. Li jiena li naħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Ma l-ġisqof Dana Charles, l-ġisqof Joseph li qed jgħinu, mas-saċerdoti, mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bitha ma daqgħu mejjem. Ftakar fil-mejtin kollha. Dawk li qed nitolbu għalihom ftit it-tisa. Ħejna lina l-kol nitolbu ħuha tina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-veġni mqazza u malla omna. Għaw missinna għadisin protetturi konna taħna li jieġu l-biberija tijek sam il-bidu tal-dinja għamele maħħom faħru kun sabuk ċesu Krist ebbe bi Krist ma Krist fi Krist jiena tal-ile kada missinni tista kollax fl-imkiema l-Ispirtu Sant kul ġin u gloria għal-dejjem u flimkien li tolbu talba li għallemna ġesu stess il-talba tal-missina missina li jieni fil-smawiet jitqaddis ismek tiġi santnata ikun li tritin kif fil-sema ejta fl-art ħobsna ta' kuljum għatina l-lum ħafrinna n-nubietna bħalma naħfru minnu għati għalina la deħanix li tiġri iżda l-isna eħlisna li tolbuk mulej minn kull dani. Għatina fit-tieba u nena tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilhena u l-miċċja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Aw, glorja tiegħek. Mulej Ġesu Kristu li qed il-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi. Tħaris li jina bħietna. Iżda ħaris li l-fidi tal-Knisja. Għatijas li mulaqda li jinti trid fija. Li tiexu s-salta. Għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej. Tkun dejjem magħkom. Għadu l-paċi. Jiexu xie. Ġisem flimkien ma' dejjem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu s-għom nesed ħarbnu bjaw għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-la, it-neħħib nubijiet ta' dinja, ħennarina. Ħaruf tal-la, it-neħħib nubijiet ta' dinja, ħennarina. Ħaruf tal-la, it-neħħib nubijiet ta' dinja, għadina paċu. Mune ġisu Kristu nitolbok, li din it-qarbina bil-ġisem u t-tem tijak, ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda bieħnina tijak tkunna lija l-ħarsin u fejqan tal-oħi. Danu ċessu. Danu l-ħaruf tal-la. Danu għadak li neħinu bejt tal-dinja. Kien jaħna mistiedna għal-dilek la għattisa.
mulej ma nistgħu nix tħolda l-issaqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fi. U intom li qegħdin isseguna fuq il-Facebook. Għamlu tqarbina tax-xewqa. Ejdulu kemm tixtiquh. Ejdulu li tafdawh, ejdulu tixtiqu tintmu kull jum ħalli tersu tal-leħ dik il-qalb sinċira u saf.
Ġisem ta' Kristu salvani, tem ta' Kristu uskin, ilma ta' kustan ta' Kristu għasin, passjoni ta' Kristu sabbarni, oġessu ħanin ismani, fil-pjagi tijek għabini, tħalini għat nifret minnek, mill-ladu ħazin ħarisni, fil-sijada mewti sejja, ġewadanek il-qani, xmalanġ l-qadisin tijek. Jiena mitna bnieta, nġedded fidejk jew immakulata, il-wedjiet tal-mamudija tiegħek, jiena nixħad il-Satana, niddeċidi li nimxu wara Ġesu Kristu tagħmel qrib minn qabel. Marija, jiena nagħtik qalbi. Jekk jogħġbu qabada bin-nar tal-imħabba Ġesu. Għamilha dejjem iktar attent għall-aġbi li għandu għall-imħabba wa l-irwieħ. Żomm il-qalb tiegħek fil-qalb safja tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesù li l-oħra nkunu.